Il-Gvern preżenti ma sabx pjan għall-impjiegi, dan hekk kif l-aħħar pjan kien sar 10 snin ilu. Waqt attività politika f'Pembroke, il-Ministru tal-Edukazzjoni u Xogħol Evarist Bartolo spjega kif il-pjan tal-politika imħabbra fil-jum tal-ġimgħa se jkun appoġġjat minn min ħaddem hekk kif huma kienu involuti direttament fil-pjan. Huwa qal li permezz ta' dan il-pjan se joħorġu l-ħila u l-bżulja tal-Maltin bilan li jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Permezz ta' sensiela ta' miżuri li qed jittieħdu se jinħoloq ix-xogħol meħtieġ u hekk kif il-Gvern qed ikompli jiġbed l-investiment lejn pajjiżna, il-pjan tax-xogħol se jwassal għal iżjed nies jaħdmu. Il-Ministru tal-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici qal li dan il-Gvern jemmen li l-aqwa snin għall-kultura għadhom ġejjin. Spjega kif ix-xogħol huwa importanti ħafna fil-qasam artistiku. Hawnhekk għamel referenza għad-Digital Games Fund fejn qal li d-digital gaming jirrikjedi kumpanija u l-artisti u Malta għandha numru ta' artisti tajbin ħafna. Il-fond li ammonta għal 100,000 euro se jkun qed jgħin lill-artisti li jsibu partners bilan li joħolqu kumpanija bejniethom għal ħolqien ta' kumpanija diġitali. L-għajnuna massima li se tkun qed tingħata hija ta' 40,000 euro. Il-kandidat għall Parlament Ewropew Clint Camilleri fakkar li żgħażagħ huma dawk li għaddu l-enerġija lis-soċjetà. Fakkar kif numru ta' żgħażagħ kienu eletti biex jgħinu fit-tmexxija ta' pajjiżna. Camilleri qal li l-edukazzjoni hija ċ-ċavetta għas-suċċess u l-Prim Ministru Joseph Muscat jemmen fil-potenzjal tal-Maltin. Tkellmet ukoll il-kandidata għall Parlament Ewropew Deborah Schembri li kienet minn ta' quddiem fl-implementazzjoni tal-liġi tal-Unjoni Ċivili. Hija qalet li dawn id-drittijiet qed jibbenefikaw minnhom iż-żgħażagħ u ddeskrivit li l-Gvern preżenti hu wieħed li jisma' u jaġixxi. Iddeskrivit li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern bħala wieħed li jagħmellek faċċata sabiħa, imma mbagħad jgħidlek li minħabba xi klawżola il-benefiċċju ma jkunx japplika għalik. Staqsit ukoll kif il-Partit Nazzjonalista f'25 sena ma kienx kapaċi joħroġ b'waħda minn ħafna miżuri implementati riċentament.